Raġel ta' 63 sena sar l-488 vitma tal-pandemija tal-Covid-19 f'pajizna u 91 f'sitti jemekki fl 24 sija. Kienu reġistrati u kol 563 kas pozittiv ġdijt. B'total ta' kazi f'din il-ġimma biss montaw għal 6136. Fu Facebook il-Ministeru tas Saha għal u kol il-lamont ta' pazienti rikoverati fl-isptar mater dej u li huma pożittivi għal virus naqas għal 115. Fil-waqt li l-atta dawk rikoverati fit taqsima tal-kura intensiva zdidu għal 7. Na fil-waqt li fl-ħar sijat 1018 kienu meqjusin bħalan fejqin, per kazi għattivi s-sat jammonta għal 14.159. Sadrettan kienu bosta dawk is sidin ta' stabilimenti u ristoranti li esprimew u tħassib ta' ma' net njuse. mod kif? Fiftit, jiem uħra, wieħed se jkun obbligati prezenta ċ-ċertifikat tal-vaċċin li jiskadi wara 9 xhur mit-teħid tal-booster biex ikun jista' jidħol fiċ-ċinema, sportivi, ristoranti, snack bars u bars. Ma saħ u li fil-situazzjoni li għedin mux l-ideali illi ma jaċċettawx xol fil-waqt li starrew illi għadu ma jafux xsejġri mil-ħaddima illi ma jkunux laħ u għadu l-booster Saddik id-data.